Tajb aħna li għajna l-Vanġelu u l-lum nozzu l-ħabar it-tajba li twaslitilna. L-istorja dwar Ġesu Kristu taffettwa il-dawk kollha illi jirrispondu għalija. L-impatt tal-inizjattiva li ħalla. U allura issa li smajna li Alla u favur tagħna. U allura x'jista' jkun kontra tagħna u li ma ħafrix l-istess ibnu taħalina l-koll miegħu jagħtina b'xejn wiex kollha. Alla qiegħed jaħdem qiegħed isawwarna skont il-pjan tiegħu. U wieħed mill-modi l-aktar faċli u prattiċi kif tifhem il-ħidma tal-Alla fina u għalina hija billi tikkonsidra it-Testament il-ġdid kif isejħilna lilna. Lilna illi weġibna għal-Vanġelu, lilna li ħaddannieh u Pawlu jgħidilna wkoll qegħdin iżommu skieħ fih għax altrimenti tkunu għammintu għal xejn. Lilna illi aħna il-Vanġelu mhux biss daħal fil-widnejn imma ere u issa qiegħed ixappa bir-ruħna. Qegħdin nomu fih minn ġurnata l-oħra. Kif jaffettwana dal-Evanġelju? Wieħed mill-modi huwa illi l-Iskrittura xtajt li aħna. L-aktar mod komuni fit-Testament il-ġdid aħna x'nissejħu? Nissejħu aħwa. Aħwa. Mela Alla qiegħed jiġbor familja għalih innifsu. Familja b'Ġesu bħala l-kbir fost ħafna aħwa, aktar minn mid-darba il-Bibja tsejħilna aħwa. U allura naraw kemm dil-għożża tal-Alla li Alla qiegħed jiġma familja għalih innifsu. Issa jħilna wkoll il-maħbubin tal-Alla. Sinifikanti ħafna. Alla għandu ċertament imħabba ġenerali lejn kulħadd, lejn nies anke lejn il-bejjem illi jipprovdilhom xi jieklu. It-tieba tiegħu hija mifruxa fuq l-emejjel kollha tiegħu, imma issa b'mod speċjali u b'mod partikolari fuq dawk illi huma mifdija minn Ġesu Kristu. Il-Bibbja sejħilna 39 darba fit-Testament il-ġdid. Il-maħbubin tal-Alla, l-agapejtoj tal-Alla. Imħabba illi swietlu lill-Alla, swietlu lill-istess ibnu. Fl-Atti tal-Apostli biss 30 darba nissejħu disċipli. Disċipli ifisser li aħna studenti, qegħdin nitgħallmu. Ma nafux kollox, tajjeb però nafu għarafna li Ġesu huwa l-imgħallem tagħna, huwa l-sit tagħna u allura qegħdin niddraw kull ma jmur illi l-kelma tiegħu tkun bonfatt għalina. Mhux nagħmel mhux irrid ma xiritu minni. U f'dak is-sens aħna allura studenti ta' Ġesu Kristu. Tiftakru xi xhur ilu wkoll konna studjajna il-fatt li aħna wkoll il-sira tal-Alla. Mhux sempliċement għaddej il-sira, l-sir illi ma għandux ir-rieda tiegħu, illi ma għandux l-interessi tiegħu, imma l-ambizzjoni tiegħu biss hija li joġob il-situ. Il-sira tal-dulos tal-Alla, okay? 3 darbit biss il-Bibbja sejħilna Kristjani. 3 darbit biss. Aħna b'mod komuni ħin kollu Kristjani, però era fl-Iskrittura iva, Kristjani ġifieri li aħna segwaġ ta' Kristu u f'xi sens ukoll nixbħuh. Palma Kristu huwa il-profeta il-kbir li Alla bagħat biex waslinna l-kelma tal-verità, hekk ukoll aħna bħal Kristu wkoll nwasslu l-kelma tal-verità lil ħadd ieħor. F'ċertu sens ukoll aħna palma Kristu huwa l-qassis il-kbir tagħna aħna wkoll saċerdoti tagħna. Infatti kull Kristjan huwa saċerdot li qed joffri lil Alla sakrifiċċji ta' tifħir illi irod ħajr lill-ismu. U f'ċertu sens ukoll aħna slaten bħal Ġesu Kristu f'sens differenti, ma slaten għalax qegħdin nirrenjaw fil-ħajja permezz tal-grazzja tal-Alla. Kif? Billi naħkmu fuq id-dnub, għax id-dnub ma jiddominax aktar fuqkom, issa tgħallimniha, għax m'intomx taħt il-liġi iżda taħt il-grazzja. Però hemm ukoll deskrizzjoni illi forsi ma tantx nagħtu każha. Il-Bibbja 62 darba issejħilna qaddisin. Il-ħaggjoj tal-Alla. Qaddisin. Jekk iridu nifhmu għala u kif u f'liema sens
il-Bibja seħina qaddisin. Idu nifmu l-ewwel nett il-mod talla kif bir-raġun il-Bibja illum issa jilna qaddisin talla. Għaliex minħabba il-fatt li Ġesu ftaqar xejjelu nnifsu, battalju nnifsu u der fostna bħala l-sir biex jobdi r-rieda talla u jħallas ukoll il-penali jew il-kastik li kien ħaqna aħna ħadu fuq innifsu sabiex bħalma u Ġesu quddiem Alla. Kif inu Ġesu quddiem Alla? Meta Ġesu tagħmel nistemma leħem mis-sema jgħid dan hu ibni il-maħbub li bih titaxxaq ruħi. Ġesu huwa l-qaddis talla. B'mod uniku u b'mod suprem Ġesu huwa l-uniku wieħed illi jgħix fuq wiċċ l-art, l-uniku bniedem li jgħix fuq wiċċ l-art, illi Alla kellu kull pjaċir bih. Kull pjaċir bih. Għax kien Ġesu kien isseparat mifrut totalment biex jobdi lill-Alla, biex jonora lill-Alla. Darba l-disċipla qalilhom l-ikel tiegħi huwa li nagħmel ir-rieda ta' missieri u l-intemm ix-xogħol li jutan biex nagħmel. U lejlet il-passjoni Ġesu meta talab il-missier għallu jiena temmejt ix-xogħol li inti tajtni biex nagħmel. Ġesu kien f'sens tajb iffissat biex jagħmel ir-rieda talla. U allura Ġesu huwa l-qaddis talla. Mill-bidu nett meta Marija saret taf mill-anġlu illi kienet se tnissel fil-ġuf tagħha, tajjeb, l-anġlu weġġibha u għalilha l-Ispiritu Santu se jiġi fuqek u s-seta tal-għoli tagħtik għalhekk li mwieled minnek se jkun imsejjaħ qaddis bin Alla. Mill-bidu Ġesu kien magħruf bħala il-qaddis talla. Saħansitra anke d-demonji. Meta Ġesu konfrontom iltaqa' ma' nies indemonjati, nies ippussessati maħkuma, influenzati mix-xitan, dawk id-demonji għarfuh. U pereżempju fil-Vanġelu ta' Mark kapitlu 1, id-demonji qalulu aħna x'għandna x'naqsmu miegħek Ġesu Nazzarenu. Ġejt biex taqridna? Aħna nafek minn int il-qaddis talla. Ġew anke d-demonji għarfu illi Ġesu ta' Nazaret huwa l-qaddis talla. Mhux biss id-demonji, anke n-nies. In-nies illi rispondew għal tnedija tas-saltna, Pietru pereżempju, darba qallu sit ant min se mmorru, int għandek il-kliem tal-ħajta dejjem u aħna imminna u sirna nafu li int il-qaddis talla. Qabel ma aħna nistqarru onestament u sinċerament meta nħarsu lejn Ġesu bil-fidi u naraw fih il-qaddis talla. Ġifieri jekk Alla xi darba qatt jilqani se jilqani minħabba ibnu. Mhux maħabba fiha nnifsi li jiena maħmuġ, ħati, ribellus, ħafna drabi ipokritu. Alla jilqa lin-nies minħabba l-qaddis tiegħu. U allura huwa Ġesu li jagħmel in-nies qaddisin. Mhux aħna li nagħmlu lil nfusna bħalli kieku bil-mertu tagħna jew bl-isforzi reliġjużi tagħna. Huwa Ġesu li jagħmel in-nies qaddisin. Infatti il-missjoni tiegħu għalfejn Ġesu ġie f'din id-dinja tagħna biex jitħallat ma' nies midimba u jagħmilha magħhom għalfejn ġie isimgħuha mill-Efesin 5 vers 25. Kristu ħabb il-Knisja u tallu nnifsu għalija biex qaddisha. L-iskop ewlieni, l-iskop prinċipali. Għalfejn Kristu miet fuq is-salib? Għalfejn ma sejjaħx 12 leġġun ta' anġli li kieku rizza ta' jagħmel hekk biex jeħilsuh mill-folla li ġiet biex tarrestaħ fl-ort tal-Ġetsemani? Għaliex? Ġesu qal imma mbagħad l-iskrittur tal-profeti kif jitwettqu. Ġesu ġie skont ma kien miktub dwaru mill-profeti mill-antik sabiex Alla jkun ikun jista' iqaddes jew jissepara jieħu għalih innifsu jifred bħala l-pussess tiegħu nies illi bażikament u essenzjalment ma kinux differenti jew aħjar minn ħadd ieħor
ma konna fl-istess ċappa ta' umanità mitlufa, Kristu ħab lill-Knisja, lill-maħbubin talla, sabiex jagħmilhom qaddisin. Dak huwa l-iskop ewlieni għala aħna meta appena inħadnu l-Evanġelju, appena aħna nifirħu b'din l-aħbar it-tajba illi Kristu miet għal midinbin. Għaliex? Biex ma jħallihomx midinbin, ma biex jagħmilhom qaddisin. U da xogħol beda fina, da xogħol għaddej, Kristu miet ħabb il-Knisja, talu nifsu għalija biex qaddisha billi naddafa bil-ħasil tal-ilma bil-kelma. U għalhekk aħna regolarment irridu nirrikorru għall-Iskrittura, naqrawha, nirriflettu fuq għax l-Iskrittura tnaddaf il-mixja tagħna. Ġesu meta talab il-missier Ġwanni 17 vers 17. Qaddishom bil-verità tiegħek, kelmtek hija l-verità. Qaddisu Alla ikompli jisseparana mill-ħmieġ u mill-korruzzjoni tad-dinja billi tagħna dak il-wedi kbar u prezzjużi tiegħu biex aħna nħadnuhom, nogħżuhom, u allura hekk kif aħna qalbna ssir teżorerija tal-kelma u qegħdin nożżuha fil-qlub tagħna, dik l-istess kelma tnaddafna. Jekk qabel kellek ilsinek maħmuġ jibda jindaf. Jekk qabel kont teqret u tgħid kontra ħadd ieħor, b'dak l-istess silsien tibda tfaħħal l-Alla u tirringrazzjah. Jekk qabel kont ħallil u tisa' b'dawk l-istess idejn tużhom biex tagħti karità lill-proxmu tiegħek. Hemm dan ix-xogħol għaddej, right? Kristu mela permezz tal-kelma tiegħu qed inaddafna sabiex u jippreżenta lill-Knisja għalih innifsu bħala Knisja glorjuża, Knisja sabiħa. Ħafna nies jikkritikawna għax isibu ovvjament id-difetti fina, però dan ix-xogħol għadu għaddej. Bħal meta iċ-ċittadella tgħawdex. Tajjeb, hemm works in progress. Binja antik, tajjeb, illi hemm nies issa qegħdin jirrestawraw, qegħdin jerġgħu ġibuha sabiħa iċ-ċittadella. Hekk ukoll ma tistax tmur tikkritika allura anke jekk forsi tħalt fi studio ta' pittur u għandu l-inkwatru għadu qed ipittur, ma tistax tgħidu mhux ġejsa, għadu m'għadux lest. Għati ċans. Il-Knisja għad tidher quddiem bħala Knisja glorjuża, sabiħa, bl-ebda makja, jew tikmixja, jew xi difett oħra kwalunkwe iżda sabiex tkun qaddisa u irreprensibbli. Ġifieri imbagħad f'dak il-jum meta Kristu jiġi biex jiġbor il-Knisja tiegħu għalih innifsu, dakinhar inkunu perfetti quddiem Alla. Meta Kristu li ħajjitna jidher imbagħad intom ukoll tidhru miegħu fil-glorja. Ħana ġanajt huwa Kristu li jagħmel lil-midinbin jaqlibhom u jitrasformhom f'qaddisin. L-idea ta' qaddis essenzjament tfisser xi ħadd mifrut tal-Alla. Xi ħadd li huwa imwarrab biskop, imwarrab minn ħadd ieħor biex iservi f'dan il-każ lill-Alla. Okay? Mela, il-qaddisin huma kapulavuri tal-grazzja tal-Alla. Aħna masterpiece tal-ħidma tal-Alla fina. Efesin 2 vers 10 fatti jgħidilna għax intom xogħol tiegħu, intom il-poema ta' Alla. Għandna l-kelma poeżija minn għalkemm is-sens huwa differenti, intom xogħol tiegħu, aħna l-ħidma tal-Alla. Alla qed jaħdem fina. Sew ir-rieda kif ukoll l-emil skont kif jogħġob lilu. Però it-tmiem huwa assigurat. Dak li Alla beda fina se jipperfezzjonah sal-jum ta' Kristu. Meta aħna nibdew napprezzaw da kollu u Alla qed isejħilna biex nikkoperaw mal-grazzja tiegħu, il-ħidma tat-taqdis tkun aktar u aktar faċilitata. Aħna ngħaddu l-qudiem nibdew aktar nixbħu kull ma jmur nixbħu iktar u iktar lil Sidna Ġesu Kristu fil-karattru sabiħ tiegħu. Però mill-bidu sa tmiem il-qaddisin kull wieħed waħda minnhom huma kapulavuri tal-grazzja
ta' Alla. Kolossin 1:16 jgħidilna illi aħna bil-ferħ għandna nirringrazzjaw il-Missier. Hekk nagħmlu u jeħtieġ li nkomplu nagħmlu hekk u nagħmlu hekk b'sens ta' ġenwinità, il għaliex meta jiena ħarsin kieku jien waħdi min jaf fejn jien, min jaf fliema gandot jew fliema bir jew spiera waqgħid, meta nara drogati u prostituti u t-taħwit u l-korruzzjoni ta' dis-soċjetà tagħna, jiena ngħid stajt kont bħalhom. Apparti mill-grazzja t'Alla li ħadmet fija, jien kont nkun bħalhom jew għar. U allura rridu naffermawha din. Il-fatt li aħna nitolbu lill-Alla u nirringrazzjaw, irroddulu ħajr mulej. Qabel kont bniedem oxxen, idolatru, ħallil, noffri l-membri ta' ġismi għas-servizz ta' dnub, issa ma għadni xek. U allura jiena rrodlok ħajr il-għax int qed taħdem fija. Bil-fatt tirringrazzaw il-Missier illi kwalifikakom biex tixxerjaw fil-wirt tal-qaddisin fis-salta tad-dawl. Il-fatt li aħna ninsabu issa fis-salta tad-dawl, min tagħna biex ngħidu hekk il-passaport, min tagħna il-kompetenza, min tagħna dritt illi nkunu fost il-qaddisin fis-salta tad-dawl, għalhekk Pawlu jgħid illi huwa l-Missier li kwalifikana. Il-kwalifika li Alla oġbu skont il-bona volontà tiegħu illi iħobb lilek. U allura dawlinna għajnejna biex naraw illi propjament huwa Ġesu Kristu għandna bżonn. Għaliex dak l-istess Alla li fil-bidu qal ħajkun id-dawl, u x'ġara? Id-dawl kien, id-dawl sar, minnu fih, hekk ukoll dak l-istess Alla idda fil-qlubna biex dawlinna qlubna bil-glorja ta' Kristu. Li kieku Alla ma dawwalx il-qlub tagħna, il-Kristu konna nodduh bħalma jodduh il-bqija tan-nies. Illi bih nistgħu ngħaddu mingħajr nistgħu ngħaddu faċilment. Imma le, Alla kwalifikana. Bħal meta l-istudenti jew tfittex xi impjieg tajjeb, tagħmel CV, curriculum vitae, tara tniżżel il-ċertifikati tal-mezzek li għandek u forsi xi esperjenza fil-ħajja, dik hija s-CV tiegħek, il-kwalifiki tiegħek biex tieħu l-impjieg. Biex aħna naslu l-ġenna, xi kwalifika għandna, personali tiegħi m'għandix. Imma Alla ikkwalifikani. Alla milni illi issa għandi l-awtorità moti għalili minn Alla bi-grazzja tiegħu, il għaliex hu ħelissna mid-dominju tad-dlam. Kolossin, qed inkompli naqra Kolossin. Qed jagħti raġuni għalfejn kwalifikati għax hu ħelissna mid-dominju tad-dlam u trasferina s-saltna tal-iben il-maħbub li fih għandna l-fidwa l-maħfra tad-nabiet. Bl-intervent Alla, bl-inizjattiva Alla. Huwa Alla li resaq lejna biex aħna nersqu lejh. Huwa Alla li ħabbna biex aħna nitgħalmu nħobbuh. Ħelisna, illiberana minn taħt id-dominju tax-xitan, minn taħt il-qerq u l-ingann tax-xitan. Trasferina huwa Alla wkoll li trasferina għas-saltna tal-iben maħbub. Lissa nistqarru Ġesu bħala s-sultan tagħna, s-sultan suprem, il-kelma tiegħu hija r-rieda tiegħi. Mela, qaddisin huma kapulavuri tal-grazzja ta' Alla. Oħroġ il-ħaġeb, bħal-mem qaddisin fil-ġenna, Pawlu, Pietru, diversi nies, il-ħaġeb hu li Alla għandu l-qaddisin tiegħu wkoll fuq l-art. Alla għandu l-qaddisin tiegħu fuq l-art. Meta Sawl ta' Tarsu kien sejjer lejn Damasku, u Ġesu sejjaħlu. U imbagħad der ukoll il-Ħananija u għallu Ħananija ġej hemm wieħed qed jitlob jismu Sawl, tajjeb. Ħananija twerwer, ja Sid. Wieġbu Ħananija, smajt minn għand bosta nies dwar dar raġel daqskemm għamel din il-qaddisin tiegħek f'Ġerusalemm. Ħananija għalik kienet lingwaġġ komuni illi Kristjani bħalna qed isejħilhom qaddisin.
Għamel dan lil-qaddisin tiegħek f'Ġerusalem u hawnhekk ukoll għandu awtorità mingħand is-sommu saċerdoti biex jorbot il dawk kollha li jinvokaw l-ismek. Qaddisin huma dawk li invokaw lill-isem ta' Kristu, jħarsu leh jiddependu totalment fuqu u Ħananija b'mod sempliċi qed jgħid li d-dixxipli ta' Ġesu huma qaddisin. Pietru kif jirrakkonta Luqa fl-Atti, Pietru għadda minn dawk il-kwartieri kollha niżel ukoll għand il-qaddisin li kienu jagħmlu fl-idda belt u mar għand il-qaddisin. Issa jiena l-inkwetanti huwa dan ta' fuq da, mhix l-ewwel darba qed intisimgħuh. L-inkwieta huwa dan illi kemm il-darba smajtkom tiċċajtaw. U tajdu, x'int sambertu, jew int. U meta il-fatt li għamilna hekk ifisser il-verità għalkemm nafuha u nafuha b'kuntrast għal ħafna ħbieb tagħna li kellimna magħhom li għadhom fil-Knisja Kattolika. Għal-Knisja Kattolika l-qaddis huwa xi ħadd fil-ġenna, anzi jeġwa speċjali fil-ġenna, il għaliex għadda minn ċerta eżaminazzjoni u fl-aħħar mill-ħar kien kanonizzat bħala qaddis magħruf bħala qaddis. Għandna nafu aktar minn hekk u nafu aħjar minn hekk, il-problema tagħna hija din. Dil-verità li Alla urjena għadha ma affettwatniex biżżejjed. Għadha ma affettwatniex biżżejjed bħalma wkoll ma affettwatniex biżżejjed il-verità u din nafuha illi kollha kemm aħna qassisin. Kollha kemm aħna saċerdoti għal Alla bir-responsabilità u bl-unur illi aħna nidħlu fil-preżenza tal-Alla sabiex infaħruh, sabiex noffru sakrifiċċji spiritwali aċċettabbli quddiem Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Għadna b'dik l-idea illi hemm bżonn xi ħadd ieħor biex jinterċidi għalina. Il-verità mismuha mod, il-verità li issa erqet fir-ruħ tagħna u qiegħda ta' bilħaq taffettwana. Għamil meta Pawlu regolarment, kważi f'kull ittra li kiteb. Kważi f'kull ittra. Pawlu, apostlu ta' Kristu Ġesu bil-volontà tal-Alla, lil-qaddisin li huma f'Efesu il-fidili fi Kristu Ġesu. Kemm darba jirrepetija. Nibda taqra l-ittra, ħafna drabi tant niġru u tant ma nagħtux każ x'in ngħidu, lil min qed jikteb Pawlu lil qaddisin li huma f'Efesu, belt pagana, belt mimlija immoralità, belt mogħtija għall-okkult u l-maġija. Jiena nistgħu ngħid mis-soċjetà qed ngħixu fiha illum il-ġurnata, u Pawlu qed jikteb qed jindirizza it-tagħlim tiegħu lil qaddisin. Di xi ħaġa li assolutament teċċitani ferm. Iħossni li Alla qed jagħmilli unur u jgħid int il-qaddis tiegħi. Int il-qaddis tiegħu. Għaliex Alla jurina l-istatus tagħna. Jurina x'diġà kiseb bina. Sabiex aħna narfu il-qagħda tagħna qudiem Alla. Imma forsi wieħed jistaqsi kif jinarfu l-qaddisin? Kif jinarfu? Wieħed minnhom faċli ħafna ħseb jiena. Fl-istess tal-Kolossin kapitlu 1 vers 3, Pawlu jgħid hekk, nirringrazzjaw dejjem l-Alla. Missier Sidna Ġesu Kristu. Meta nitolbu għalikom mindu smajna dwar il-fidi tagħkom fi Kristu Ġesu. L-ewwel ħaġa. Ma Pawlu qed jgħid li hemm nies li jemmnu, hemm nies li ma jemmnux. Imma intom Kolossin li temnu, wasaltu biex temnu minħabba li Alla ġibitkom lejh. Ġesu stess qala ħadd ma jista' jiġi għandi jekk missieri li bagħatni ma jiġibdux u jiena nqajmu fl-aħħar jum. L-istedina hija miftuħa għal kulħadd u għandna waslu l-Vanġel kulħadd. Fl-aħħar tal-istorja min huma dawk li jersqu, min huma dawk li jirrispondu, min huma dawk li jirċievu l-maħfra permezz ta' Kristu, dawk li l-missieri ġbet lejh. U għalhekk Pawlu qed jgħid jiena nirringrazzja dejjem l-Alla. Mhix ħajdilkom proset lilkom li ammintu. Minix ħaniġi ngħidulkom, wow, xi bravura għamiltu aħjar ma' ħadd ieħor, ammintu. Vera minna. Imma min ħajjieħdu l-krettu?
Min ħajħu l-glorja, il-ġieħ. Xogħol min hu dan? Pawlu jagħmilha ċara, jiena qed nirringrazzja dejjem l-Alla. Għaliex? Għax int smajna dwar il-fidi tagħkom fi Kristu Ġesu mal-qaddis jien naraf l-ewwel santu ħaġa jiddependi fuq Ġesu Kristu. Qed iserraħ fuq Kristu. Mhux qiegħed inkwetat u ansjus u dubjus wasal. Le, jiena bħal bini bit-toqol kollu tiegħu iserraħ fuq il-pedament kollu kemm hu. Il-pis kollu tiegħu qed fuq il-pedament. Il-pedament tagħna huwa Ġesu Kristu. U allura aħna il-fiduċja tagħna hija fih u nafu li minħabba s-sakrifiċċju tal-Kalvarju Alla ħafrinna. Minħabba dak is-sakrifiċċju Alla laqana. Alla ħabbibna miegħu. Dik l-ewwel ħaġa. Ġifieri, kif inkun naf inxqaddis jew la? Temmen fi Kristu. Il-fiduċja tiegħek hija fih jew fik innifsek, jew fih u f'ħadd ieħor. Il-Bibja dejjem tippreżenta Ġesu Kristu bħala adekwat, bħala suffiċenti, ġifieri jekk għandek lilu, għandek is-sigurtà u l-assigurazzjoni kollha li għandek bżonn u għandek kull konfidenza li tersaq lejn Alla bismu. Smajna dwar il-fidi tagħkom fi Kristu Ġesu u l-imħabba li għandkom lejn qaddisin kollha. Kif jara fil-qaddis? Il-qaddis jaraf lil-ħutu. Bieħ konna għawdex u l-tqajna daqxajn taħlet qorrot bell-laħwa u l-familji tagħna taxkom ħadna pjaċir. Għadna pjaċir u killa fl-imkien laħwa. Hemm dik il-ġibda lejn xulxin, hemm dik l-attrazzjoni lejn xulxin. Ma hekk inti tajt, illa jiena nemmen fi Kristu. Imma mbagħad m'għandek ebda ġibda għal Kristjani oħra. La titiltaqa' magħhom, la tieħu pjaċir bihom, la tara kif ħadħobbhom, kif ħad tagħmilhom il-ġid. Għad attent. Pawlu qed jagħtina dawn l-indikazzjonijiet. Fidi fi Kristu, imħabba lejn Kristjani oħrajn. U t-tiet ħaġa, minħabba it-tama rriservata għalikom fi smawiet li dwar smajtu fil-kelma tal-verità l-Evanġelju li ġie għandkom. Il-Kristjan għandu ħarstu merfu għal fuq. Ma għadux iffissat, ma għadux ikkakmat ma l-affarijiet tad-dinja bħalli kieku jibni l-imperu ċkejken tiegħu minna ma jimpurtaħla ħadd ieħor. Għandu qalbu miftuħ li Alla għax jaf li l-istess Ġesu li tella lura fis-smawiet minn hemm għandu jerġa' jiġi. U allura il-qalb tagħna kif għadna ftit aktar kmieni, tajjeb, hija merfuqa għalih għax it-tama tagħna hija fis-smawiet. It-tielet indikazzjoni, it-tielet evidenza illi tiddistingwi il-qaddis ta' Alla minn dak li mhuwiex. Ma Pawlu mhux qed isemmi reliġjożità u affarijiet oħra li wieħed jagħmel it-tewba jew x'inhu, le. Dawn it-tlieta. Għandek it-triumvirat kif wieħed jista' jaraf li nnifsu hux qaddis jew le. Fidi fi Kristu, imħabba lejn Kristjani oħra u tama merfuqa l fuq. Għax taf illi għandek il-ħajja eterna u dik il-ħajja eterna se twarrat fil-perfezzjoni tagħha fil-preżenza t'Alla għall-eternità kollha. U allura la darba Alla privileġġjana daqshekk. La darba min issa qed jarafna bħala qaddisin tiegħu, min issa stess. Mill-mument li aħna minna Alla tagħna titlu u nur intom il-qaddisin tiegħi. Il-Knisja ta' Kristu tikkonsisti biss minn qaddisin. M'hemmx qaddisin u nies li mhumiex qaddisin. Ngħiduha fil-kredu din ukoll. Nemmen fil-Knisja waħda qaddisa, il-Knisja hija qaddisa. Kull min wieġeb għall-Evanġelju, kull min hemm l-Evanġelju Alla qed jaħdem fih. Qiegħed jibdlu, qiegħed jitrasformah, qiegħed iġibu jixbaħ lil Sidu, Ġesu Kristu. U allura l-obbligi tagħna, naħseb jiena diġà ndovinajtu, hija bħala qaddisin ta' Alla jeħtieġ li nsiru nixbħu li Ġesu Kristu. Jeħtieġ li nagħmlu unur. Kolossin 3, vers 12. Pawlu jgħid hekk, mela, bħala l-magħżulin ta' Alla, qaddisin u maħbubin, ilbsu sentimenti ta' modrija. Pawlu qed jindirizzana u qed jgħidilna jiena ħanajdilkom dan għax nafx intom. Intom il-maħbubin ta' Alla, il-magħżulin ta' Alla, ġifieri minn umanità ta' tant miljuni ta' nies.
Alla għażel minnhom arax meraviglia tal-imħabba, Alla għażel minnhom sabiex ikunu tiegħu il-possediment tiegħu għall-eternità kollha. Pawl qed jgħid naftakru. Dalla qed nikmandawulkom għax intom il-mażulin talla, intom il-qaddisin talla, intom il-maħbubin talla. X'differenza tagħmel meta nafu aħna x'aħna quddiem Alla. U allura d-dmir se jiġi dmir ħelu. Huwa l-pjaċir tiegħi, huwa jiena issa predispost il-nwieġeb għal din il-kmand. Ilbsu sentimenti ta' modrija, l-ewwel ħaġa. Meta aħna kull fejn nkunu prattikament nkunu dejjem bil-ħwejjeġ. Il-ħwejjeġ li qed tarani prattikament meta għandek din l-idea li nilbsu, jiġifieri jien kif ħanidher qudiem ħaddieħor, kif ħanidher qudiem Alla, liebes l-biż bojot ta' Kristu. Dak il-biż abjad se jibda jintwera fil-li jkollu sentimenti, ġifieri atteġġjament ta' modrija, u ċoħe ħniena li ħaddieħor, benevolenza, umiltà, mansuetudni u paċenzja. Paċenzja ma' kulħadd. Kollegi tiegħek fuq il-post tax-xogħol, uliedek, il-partner tiegħek fiż-żwieġ. Paċenzja. Issapportu l-xulxin u waħfru l-xulxin. Għalfejn qed jgħidilna biex naħfru l-xulxin għax aħna maħfurin. Alla wera l-imħabba tiegħu billi ħafrinna. U allura aħfru xulxin jekk xi ħadd għandu l-ment kontra ħaddieħor. Bħalma appuntu ħafrilkom is-sit hekk ukoll għamlu intom. U fuq dal-virtujiet kollha ilbsu l-imħabba li hija rabta tal-armonija perfetta. Fuq dal-ħwejjeġ kollha. Għandna diversi affarijiet li aħna issa rridu nokkupaw ruħna bihom bħala qaddisin tal-Alla. Fuq kollox, u l-aktar preminenti, l-aktar bażika hija l-imħabba. U ċoħe, irrid fija nifsijiena, irrid nkun determinat. Illi ma min niltaqa, ma min namila, irrid ntejbu. Irrid nejnu. Mux tal-li ma nfixklux, tal-li ntih palata l-qoddim. B'klimi, b'emili, bil-għajnuna tiegħi. Fuq kollox, l-imħabba tirrifletti lill-Alla. Ħadd qatt mara l-Alla jekk aħna ħobbu xulxin, Alla jgħammar fina u l-imħabba tiegħu fina hija perfezzjonata. U allura bħal qaddisin tal-Alla iva ilbsu l-imħabba li għarrabta tal-armonija perfetta. L-Apostol Pietru għandu l-istess eżortazzjoni, l-istess tħeġġiġ għalina, l-istess tħeġġiġ. Fejdina intom ġens mażul qed jikkwota mill-Esodu 19. Qabel ma Alla tal-10 komandamenti lill-poplu Iżraelita u għamel il-patt magħhom, Alla għal il-Mosè u għallu tirrealizzaw li jiena ġarrejtkom fuq ġwenħajn lajkla u ġbritkom lejja sabiex kunu it-teżor partikolari tiegħi, saċerdozju qaddis, nazzjon rjali. U Pietru prattikament qiegħed jikkwota dak l-istess diskors. Għalfejn, qed jgħidilna illi bħalma Alla kellu il-poplu qaddis tiegħu fit-Testament il-Qadim, aħna qegħdin nkomplu ma' dak il-poplu u qegħdin inkabbru dak il-poplu. Aħna l-Iżrael tagħna, il-poplu maħtur tal. Intom ġens magħżul, saċerdozju sultani, nazzjon qaddis, majtuha nazzjon qaddis. Għaw xi nazzjon li jħobb il-ġustizzja? Kont qiegħed nara kont jiela bit-te għal binti flaxija u waqaft nara xejn il-televiżjoni u kien qed jiddiskutu liġi ġdida illi tagħmel għajb lil pajjiżna. Tibta proverbi jgħid illi id-dnub huwa għajb għal kwalunkwe poplu. Imma l-ġustizzja iżżejjen lill-poplu. Għajdu li fejn huwa l-poplu qaddis tal-Alla, inferrax ma' kullum kien. Inferrax f'kull pajjiż, l-Ingilterra, Franza, Malta, l-Angola, Nepal, semmi. Ma tistax tmur f'postu jew tgħid dan huwa l-pajjiż tal-Alla. Le, Alla għandu poplu meħud minn kull nazzjon, minn kull ġens, minn kull tribu. Qed jiġbru għal innifsu. Intom nazzjon qaddis, separata għal Alla ġifieri, nies bħala l-pussess tal-Alla. Mhux kollox huwa tal-Alla, kollox.
Is-sema u l-art huma tiegħi ma nkunx naf tresqu li gnieda għaliex l-10,000 baqra fuq il-muntanja huma tiegħi għalilhom. Kollox huwa tal imma b'mod speċjali. Pietru qed jgħid illi il-Kristjani il-koll flimkien kollettivament huma il-possess tal-Alla. Il-proprjetà speċjali tal-Alla. Speċjali tal-Alla. Intom nies bħala l-possess tal-Alla għaliex biex tniedu l-eċċellenzi morali ta' dak li sejħilkom id-dlam għad-dawl meravigliuż tiegħu. X'inhu l-obbligi tal-qaddisin? Hija li aħna nuru x'tip ta' Alla nemmnu fih. X'tip ta' Alla. Aktar minn kull darba oħra fil-Bibja kollha. Alla jiddeskrivi li nnifsu bħala l-qaddis jew il-qaddis ta' Iżrael. Aktar minn kull ħaġa oħra. Jisseħ is-sit tal-eżerċiti b'diversi titoli. Il-qaddis tal-Alla. U allura Pietru qed jgħidilna x'inhi s-sejħa tagħkom sabiex aħna nipproklamaw, nagħmlu evidenti din. Illi Alla tagħna huwa Alla qaddis, Alla li jħobb it-tjieba, Alla li kastiga d-dnub. L-eċċellenzi mora ta' dak li sejħilkom id-dlam għad-dawl meravigliuż tiegħu. Mela, ippruvaw f'muha din issa. Aħna diġà l-qaddisin tal-Alla u allura għandna nġibu ruħna bħala qaddisin. Nifhmuha? Forsi daqsxejn diffiċli għax jisni qiegħed nikkontrixxi nifsi il-Bibja titkellem. Fil-pass li qrajna mill-ittra lil Lut, Lut 10 vers 10, jgħidilna b'dil volontà bil-rieda ta' Kristu ġifieri. Aħna imqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. Imqazzin diġà fil-passat meta tqaddisna l-Alla minn dak il-mument li Alla sejħilna bil-grazza tiegħu. Minn dak il-mument meta appena sirna Kristjani, il-Bibja tgħid intom imqazzin. Ftit wara tgħid għax b'offerta waħda ipperfezzjona għal dejjem lil dawk li qed jitqazzu. Ipperfezzjona għal dejjem ġifi quddiem Alla aħna kwalifikati, Alla tagħna merħba fih danu, Alla laqana tagħna akkoljenza sabiħa. U allura b'offerta waħda qed jipperfezzjona għal dejjem lil dawk li qed jitqazzu. Mela, tqaddisna jew qed nitqazzu it-tnejn. It-tnejn, nippruvaw nifhmuha. Tqaddisna bil-mertu ta' Kristu. Tajjeb fis-sens li Alla diġà warrabna lejh innifsu. Immissa allura, aktar ma narrealizzawha din, aktar ma nifhmuha, hemm bżonn illi nitqazzu minn ġurnata l-oħra. Jekk għad għandek il-sienek laxk, għamel ħassa fuqu. Jekk inti għadek mixħut fuq l-immoralità għaqta. Ġesu jidher, jekk idek illa min jatfixklek, għaqtaħħor mi għal-bot minnek jaqbillek tidħol fil-ħajja magħtub. Mill-biżżewġ idem biex ninxaħed fin-nar l-etern. Iva, Pawlu jgħid illi aħna diġà imqazzin l-ewwel Korintin 6, vers 11 jgħidilnek. Hekk kienu xuħut minnkom kien hemm iskaren, rejba, ħattafa, idolatri, għajjarin, hekk kienu xuħut minnkom. Immissa intom maħsulin, imma intom issa imqazzin. Diġà mqazzin. Però mbagħad fit-tieni jittra tiegħu jgħidilna mela billi għandna dawn il-wedi maħbubin, ħanitnatfu minn kull faħx tal-ġisem u tal-ispirtu billi nipperfezzjonaw it-taqdis tagħna għadna ma wasalniex ġifieri, għadna qed nitqazzu prattikament fil-vija tagħna minn ġurnata l-oħra hemm bżonn illi nipperfezzjonaw it-taqdis fil-biża' tagħna. Ejja nkunu nafu l-istatus tagħna. Jekk aħna ma narfux, jekk aħna ninsew, jekk aħna ħanibqgħu bl-istess raġunament bażwi, u mhux kulħadd midneb. Dik hija da'wa. Il-Bibja ma tarafniex hekk. ċertament iva għad fadal l-fdal ta' dnub li jkidna u jdejjaqna u jwassal biex ngħidu ja bniedem miżerabbli li jien min se jeħlisni mill-ġisem tal-mewt. Imma Pawlu l-qara din jgħid imma nirrotħaj lill-Alla permezz ta' Sid Ġesu Kristu. Hemm l-emanċipazzjoni, hemm il-libertà. Tista'
U infatti Alla jatik l-enerġija u l-abbilta biex tgħix bħala qaddis tiegħu fuq l-art. Ejjew narfu l-istatus tagħna. Pawlu jitlob għall-Efesin u jgħid jien qed nitlob ukoll għalikom sabiex l-għajnejn ta' qalbkom ikunu mdawlin. Tifmu fuq ġew. Ħalli tkunu tafu x'inhi t-tama li għalija sejħilkom l-għana tal-wird glorjuż tiegħu fil-qaddisin. X'japprezza Alla aktar minn kollox? Faċli tweġibha. Il-Knisja tiegħu. Il-Knisja tiegħu mixtrija bid-demm prezzjuż tal-ħaruf. Dik hija l-eżas ħaġa li Alla għandu, il-pjan etern tiegħu hekk kien illi joħloq iva id-dinja tereq fil-ħama tad-dnub u Alla isejjaħ għalih nies biex ikunu prattikament tiegħu u tiegħu bil-ferħa illi nwieġbu għal din is-sejħa tiegħu tas-sema. Hekk mela ma tkomx iktar stranġiru barranin, imma sirtu nies ċittadini flimkien mal-qaddisin u tad-dar tagħna. Mibni fuq is-sies jew fuq il-pedament tal-apostol profeti. Mela bħal qaddisin tagħna jeħtieġ li aħna iva nkomplu nfittxuh il-Alla. Inkomplu noqorbu lejh u nitolbuh biex bħalma sejħilna iwettaq l-għan tiegħu fil-ħajja tagħna, jaħdem fina kull ħaġa li toġbu permezz ta' Ġesu Kristu. U dan ikun ċertament għal glorja u s-selaħ tiegħu. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now